i jena Daniel Farrugia, u ħannu rikom tutorial fuq il-website l-għadni kif għamilt jien. Il-website hija fuq il-boating u dan huwa tutorial tagħha. Malli tidħol fil-website, il-website issaqsik għall-isem għall-kunjom u għall-gender tiegħek. U tilqak billi tgħidlek welcome Mr. Daniel Farrugia. Il-home, il-website tiegħu. Minn pages kollox din hija l-home li għandek function tal-hover meta tmirx il-mouse fuq l-image jikber għandek fuq l-istess image oħra tikber ukoll imbagħad għandek ġiex images function differenti li hija malli tafas fuq il-book fuq l-image tibbed l-istampa u terġa' lura. Għandek ġiex buttuni biex biddel id-design tal-website u għandek il-buttuna l-oħra biex terġa' ġibu fit-tien. Għandek page jisima boats fejn fiha ssib naqa' informazzjoni fuq id-dajers u mbagħad għandek il-links għas-sub pages tagħha li huma sports, cabin cruiser, dingy u sailing. U għandek il-ġiex buttuni li tista' tbiddel il-design u terġa' ġibu fit-tien. Dawn huma l-links li jaħdu għall-page l-oħra. Fejn fil sports open boats page insibu il-video na' informazzjoni fuq sports open boats u l-istess l-istant il-buttuni tal-design. Minn hemm nistgħu mmorru għall-cabin cruiser u l-istess din fiha video irrelatat mal-cabin cruisers, trid informazzjoni fuq il-cabin cruisers u l-ġiex buttuni tad-design. Minn hemm nidħlu għal-dingi l-istess video irrelatat mad-dingi trid informazzjoni u dawk il-buttuni tad-design. L-aħħar sub-page hija sailing fejn hawnhekk għandek video ieħor irrelatat mas-sailing dil-darba għandek trid informazzjoni fuq sailing l-ġiex buttuni li jbidlu l-ek id-design kif tridu hemm. Minn hemm nitlu għal dealers page fejn hawnhekk għandek page fejn teħdok għal website barranin din hija tas-Sunseeker għandek waħda tal-Azimut teħdok fil-website tagħhom uffiċjali għandek tal-Kranki u għandek il-buttuni dawk tad-design. Imbagħad immorru għal kontakt tas hawnhekk fejn nsibu l-indirizz tagħna, l-email u t-telefon number. U l-istess għandek il-buttuni tal-design.